Jiena bdejt fin-1991 fil-business u dak iż-żmien kienet diffiċli ħafna għaliex ma kienx hawn għajnuna u anke biex tissellef mill-bank ma tantx kienu jselfu lin-nisa dak iż-żmien. Illum is-sitwazzjoni nbidlet ħafna, mara hija kalkulata daqs raġel u biex tissellef mhix problema mill-banek u anke hawn l-għajnuna llum. Sibt ħafna għajnuna mill-familja pereżempju u l-ħaddiema. U koll għajnuna mill-istituzzjonijiet bħal mill-Microinvest għadna tax credit u għajnuna mill-Employment Aid Program tal-ETC u Training Aid Program. Is-sfidi ġalluk tirrifletti b'mod profond kif inti tista' tkun innovattiv biex xorta inti lill-klijent tagħtih dak li jixtieq. Dejjem f'kulinkwa sfida trid tiffoka fuq il-bżonnijiet tal-klijent. Nawgura l dawk kollha li jixtiequ li jiftħu n-negozju, qiebes li jkollok in-negozju imma jtik ħafna sodisfazzjon. Sodisfazzjoni laqas nista' niddiskrivih għaliex kull meta tagħmel xi ħaġa ġdida għandek sodisfazzjoni inkredibbli. Ma jaqtgħux qalbhom, ikunu persistenti, jaħdmu ħafna, jinvestu fil-relazzjonijiet man-nies ta' madwarhom, ma' tal-familja importanti ħafna u mal-ħaddiema għax bħala tim tista' timxi l qudiem, ma tistax timxi l qudiem waħdek.